L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Il-Partit Nazzjonalista reġa' ġie mgiddeb minn fact check ieħor tat-Times artiklu li analizza l-fatti u jiddikjara xi ħaġa hux minna jew le. Wara li diġà tgiddeb il-kap nazzjonalista nnifsu, issa kien imiss lil midja nazzjonalista li toħroġ ta' kiddieba fi żmien li l-Partit Nazzjonalista infex f'aktar attakki partiġjani. Dan propju wara li l-Prim Ministru Robert Abela minnu fih ippubblika r-rapport tal-inkjesta pubblika dwar il-mewt ta' John Paul Sofija u ħabbar 5 inizjattivi immedjati li beda jwettaq il-Gvern. Fuq il-kwistjoni mbagħad tad-disgrazzja fit-tarzna fuq il-bastiment tal-Umm el-Farud fit-3 ta' frar tal-1995 fejn f'dak il-każ kienu mietu 9 ħaddiema, Gvern Nazzjonalista ma kienx għamel inkjesta pubblika. Fuq dan il-fatt il-Partit Nazzjonalista anke permezz tal-midja tiegħu Djonja Borġ, ex-kandidat nazzjonalista u li mmilita fil-midja nazzjonalista, ippruvaw imeru sewwa magħruf bistejjer immontati. Iżda l-bużżieqa nfaqat f'wiċċ il-Partit Nazzjonalista, fact checker tat-Times iddikjara li ma kienet saret l-ebda inkjesta pubblika. There was no public inquiry, qalet l-analiżi tal-fatti. Apparti il-fact check tat-Times ir-rapport finali dwar l-inkjesta Sofija ukoll iswed fuq l-abjad isemmi ż-żewġ inkjesti pubbliċi l-oħra li saru f'pajjiżna imkien ma tissemma l-inkjesta pubblika dwar id-disgrazzja tal-Umm el-Farud. Dwar il-każ kienet saret inkjesta maġisterjali kif tixet in-natura ta' traġedja li 9 ħaddiema mietu. Jirriżulta wkoll li l-esperti li ħadmu fl-inkjesta spiċċaw ifittxu lil gvern għax kienu baqgħu ma tħallsux għal xogħolhom. Brabta ma' din l-istorja wkoll fl-istess jum li l-Partit Nazzjonalista kienet jiġi mgiddeb, il-Midja Nazzjonalista permezz tal-Gazzetta l-Mument fuq il-faċċata tagħha ġew mikallef li jissu wkoll l-editur il-ġdid tagħha kompla jippersisti fil-gidba.